Fl-aħħar sigħat feġġew 19 każ ieħor ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost 627 test biex it-total ta' persuni infettati f'Malta tela għal 188. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li minn dawn il-każijiet 14 ittieħdu bit-Trażmissjoni Lokali u l-5 l-oħra huma relatati ma' safar. L-ewwel każ Trażmess Lokalment huwa ta' żagħżugħ Malti ta' 23 sena li jaħdem il-LIDL ta' Ħal Safi u li kellu sintomi ħfief fis-27 ta' Marzu u baqa' jmur għax-xogħol. L-awtoritajiet tas-Saħħa bl-għajnuna tal-amministrazzjoni tas-supermarket identifikaw lin-nies li kienu fl-istess xift miegħu u l-kumplament tal-ħaddiema. Il-Professur Gauci spjegat li l-LIDL ġie diżinfettat u jista' jerġa' jiftaħ. L-appell tagħna huwa li jekk ikun hemm xi nies li marru jixtru mill-istabbiliment tal-LIDL ta' Ħal Safi biss, ma għandna l-ebda każijiet oħra fi stabbilimenti oħra, jekk marru jixtru mis-26 ta' Marzu sal-bieraħ u jinnotaw li għandhom xi sintomi akuti respiratorji, importanti li ċemplu lilna fuq il-hepline fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlu assessment tas-sitwazzjoni tagħhom. Kif in-numru ta' każijiet trasmessi lokalment kull ma jmur qed jiżdied, l-appell hu biex min iħoss is-sintomi anki jekk ħfief ma jmurx għax-xogħol. Nerġgħu nfakru lin nies li jkunu ma jfilħux m'għandhomx imorru għax-xogħol. Però tajjeb ukoll li nafu li hemm ħafna postijiet ta' xogħol li qegħdin jikkoperaw ħafna magħna kemm fil-prevenzjoni ta' dan il-firxa ta' dan il-mart manka meta jkollna każijiet ikun hemm kooperazzjoni sħiħa magħna biex aħna nkun nistgħu innaqsu l-firxa. Il-każijiet l-oħra li ġew infettati bit-Trażmissjoni Lokali huma mara ta' 24 sena, mara ta' 45 sena, mara ta' 62 sena, Maltija ta' 56 sena, raġel ta' 33 sena, raġel ta' 22 sena, Malti ta' 64 sena, raġel ta' 42 sena, Maltija ta' 20 sena, Malti ta' 33 sena, barranija li tgħix Malta ta' 27 sena u raġel ta' 47 sena li ħal-virus mingħand membru fil-familja li riżulta fil-pożittiv għal-virus fl-aħħar jiem. Każ ieħor Trażmess Lokalment huwa ta' Maltija ta' 65 sena li kienet rikoverata l-isptar Mater Dei u riżultat pożittiv għal-virus. Il-Professur Gauci spjegat li dan il-każ inqabad bħala parti minn rutina ta' testijiet li jsiru fuq il-pazjenti fl-isptar, uħud minnhom anki bla sintomi. Bħalissa qegħdin nagħmlu investigazzjoni fuq il-każ ħalli naraw eżatt meta daħlet il-pazjenta u anke meta ħarġula s-sintomi, però aħna l-ewwel miżura li nkunu ħadna f'dan il-każ hija li l-pazjenta mill-ewwel indaħlu għal infectious diseases unit ħalli nkun nistgħu hemmhekk inkunu qegħdin niżolawha. Il-każijiet relatati ma' safar huma Malti ta' 28 sena li ġie mill-Ingilterra fit-13 ta' Marzu u qatt kwarantina, Malti ta' 51 sena li beda bis-sintomi ta' tuħ ta' nifs fit-30 ta' Marzu u kellu kuntatt ma' raġel barrani li meta mar lura pajjiżu ġie konfermat pożittiv għal COVID-19, raġel ta' 62 sena li kellu kuntatt ma' każ ieħor relatat ma' safar, raġel ta' 19 sena li ġie minn Franza fit-19 ta' Marzu u kien fi kwarantina u Malti ta' 32 sena li ħal-virus mingħand xi ħadd li riżulta fil-pożittiv wara li ġie mis-safar. Il-persuni li riżultaw fil-pożittiv fl-aħħar sigħat huma kollha fi stat tajjeb ta' saħħa. Il-Professur Gauci fakret li għad hemm żewġ persuni fit-taqsima tal-kura intensiva tal-isptar Mater Dei, fosthom l-anzjan ta' 72 sena li għadu intubat u jinsab f'qagħda kritika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.